Patri Mark Montebello, magħruf għal kidbiet tiegħu, ġie iċċensurat u mwiddeb mill-awtoritajiet ekleżjastiċi li kemm il-darba jagħti intervisti, jikkummenta jew jikteb xi artiklu huwa jitlef is-saċerdozju tiegħu. Dan joħroġ minn artiklu ppubblikat il-ħadd filgħodu fil-Gazzetta Torċa li għal dawn l-aħħar 25 sena ta' kun nhar ta' ħadd ippubblikat il-ħsibijiet tiegħu dwar bosta temi. Iżda mhux hekk ġara dalgħodu. Il-paġna li s-soltu ġġor il-kolonna popolari tiegħu kienet bajda karti ħlief għal-kelma ċensurat. Dan l-aħħar kritika l-Knisja f'Malta l-istrateġija għalih żbaljata ta' kif qed tiġġieled il-kwistjoni tal-emendi tal-liġi tal-IVF. It-Torċa sostniet li t-teddida u ċensura fuq Patri Mark waslet b'reazzjoni għal din il-kritika. B'reazzjoni One News staqsa lill-Arċidjoċesi ta' Malta jekk id-deċiżjoni ħarġitx mill-Kurja jew mis-Superjuri ta' Patri Mark fl-Ordni Dominikana u jekk din id-deċiżjoni hix teddida għall-libertà tal-espressjoni. Fid-tweġiba tagħha l-Kurja tal-Arċisqof qalet li mhix informata dwar l-ordni li ngħata Patri Mark biex ma jisprimix fehmtu jew inkella jitneżża minn Patri. F'editorjal tagħha l-Gazzetta Torċa tinnota li hawn ħafna li pritkaw dwar il-libertà tal-espressjoni, iżda mbagħad huma stess huma intolleranti lejn kummenti li jkunu kontra l-argumenti tagħhom. Dak li esprima Patri Mark Montebello, speċjalment dwar kwistjoni tal-liġi tal-IVF, qed jesprimuh eluf ta' persuni Maltin, żidet tgħid it-Torċa. Dan filwaqt li l-istess editorjal fisser it-teddida u ċ-ċensura fuq Patri Mark Montebello bħala xi ħaġa serja għad-demokrazija ta' pajjiżna. L-editur tat-Torċa jisħaq li f'dan kollu t-telliefa hija l-Knisja Kattolika li qed titlef vuċi importanti bħalma hi ta' Patri Mark Montebello. L-editorjal tal-Gazzetta jtemm jagħmel osservazzjoni ta' min wieħed jixtar. L-editur isaqsi jekk il-Knisja Kattolika taqbilx mal-artiklu 10 tal-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem li jitkellem ċar dwar id-dritt tal-libertà tal-espressjoni. Hawnhekk l-editur jisħaq li huwa inutli li l-Knisja titkellem fuq id-drittijiet tal-bniedem jekk wieħed fih dana għamlulu s-sarima ma ħalqu. Intant kienu bosta li kkummentaw dwar it-teddida u ċ-ċensura li sofra Patri Mark Montebello. Sostnew li filwaqt li l-Patri Mark Montebello iridu jalqulu ħalqu lil membri oħra tal-kleru li saħansitra servew ta' konsulenti ta' gvernijiet nazzjonalisti m'għamlulhomx l-istess.